Fis-skema ġdida ta' pannelli fotovoltaiċi li se tiftaħ fil-5 ta' Mejju, il-Gvern se jkun qed joffri sa 3,000 euro għal kull sistema ta' pannelli, bil-kuntratti issa se jkunu għal 20 sena. Bekk il-konsumatur se jkun qed jirkupra l-ispejjeż kollha tal-investiment li jagħmel fi żmien qasir fil-waqt li l-pannelli jibqgħu jiġġeneraw enerġija nadifa għal snin wara. Il-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia qal li dan hu pass il quddiem ieħor fl-implimentazzjoni tal-politika nazzjonali tal-Gvern fis-settur tal-enerġija, fejn lan hu li jkompli jiżgura s-sigurtà, is-sostenibbiltà u l-affordabbiltà tal-enerġija f'Malta. Id-differenza huwa li l-kuntratt huwa għal 20 sena, il-ħlas huwa ta' 10 ċenteżmu punt 5 għal kull unit iġġenerat, ħajkun ukoll hemm żieda flotja li qed jagħti l-Gvern għal min jidħol għal dan l-investiment sa massimu ta' 3,000 euro. Din hija kontinwazzjoni ħalli nassiguraw ġenerazzjoni ta' elettriku mod nadif. Għal aktar informazzjoni l-pubbliku jista' jċempel ir-regolatur għas-servizzi tad-dawl u l-ilma fejn jista' jsib ukoll informazzjoni dwar skemi attrajenti għas-settur kummerċjali.